ġaħan jitqanza ikaxkar il-bib mat-toroq ta' wara l-muntanji u n-nies kurjuża tillajma fil-pass u nofs ħajra tistaqsil għaliex. ġaħan jitbaħbaħ f'għajnejhom jinqata' mill-art iqaħqaħ krismeħ u b'sidru jixbakka il-esti t-tapis firex il-kliem jintilef bajneħ lejn is-sema jitqanżaħħa jilħaq isħaq għax flori jitmasħal hemm postu merfuq minn fejn jobżoq u jwarrad it-trab. ġaħan jissara man-nifs jerġa' l-art mal-bib li ġibed mid-dar tat-toroq ta' wara l-muntanji sultan imħallem li ħareġ mill-dar. ġaħan jinsabu it-triq u l-ħajja l-ilma u r-riħ sikwit jgħiru għalih għax m'hemm ħadd taħt il-kwikeb fis-sema li bħalu jaf jaqla l-bibien. ġaħan imallati ħabba jajjat imma nistaret mar-riħ joħlom li laħaq tal-bxara l-ħabbar joħlom li nbidel sar simen